Il-proġett Smart City, proġett li l-Prim Ministru Laurence Gonzi qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien wieħed li kien ser ikun l-ikbar investiment li qatt ġie f'pajjiżna. Fil-mass meetings tal-kampanja elettorali Laurence Gonzi kien wieħed li permezz ta' Smart City kienu ser jinħolqu iktar minn 5,000 impjieg ġdid. L-istess għamlu ministri ewlenin tal-gvern tiegħu, fosthom Austin Gatt, li fil-Parlament kien qal li Smart City kien ser jikkonferma li gvern nazzjonalista mhuwiex gvern tal-paroli. Li dan mhux gvern tal-paroli, li dan mhux gvern li jiddiretta iħażżes id-dokumenti, anzi li dan huwa gvern li jiddeċidi u jattwa. Dan huwa gvern li wellet l-aqwa proġett li qattra pajjiżna. Għandna black on white li ħajimpjegaw 5,600 ruħ. Gatt kien wieħed li dan il-proġett kien ser jimpjega sa 10,500 persuna. Waqt iż-żmien tal-operazzjoni, malli nibdew noperaw, qed jgħidu illi l-impjiegi għandhom jistabilizzaw bejn 7,600 sa massimu ta' 10,500. Dan mill-proġett ta' Smart City. Il-Ministru Tonio Fenek ukoll wieħed li bi-Smart City kienu se jinħolqu iktar minn 7,000 impjieg. Dan il-proġett, Mr. Speaker, sa joħloq kontratwalment 5,600 impjieg. Effettivament l-istima ta' KPMG iktar realistika qed jgħidu li taqbes is-7,000 bħala impjieg. L-istess Ministru kien anke ddikjara li bi-Smart City l-Gvern kien ser jirnexxielu iġib fit-tmiemu id-deficit fil-finanzi pubbliċi u jibda jagħmel surplus. Sa jħalli wkoll bi kbir impatt pożittiv ħafna fuq il-finanzi tal-pajjiż, mhux biss dal-pajjiż innaqsu d-deficit u naħħu d-deficit, imma l-mira tagħna illi s-sostenibilità finanzjarja nġibuha wkoll li jkollna surplus fil-budget tal-Gvern naslu għalija wkoll. 5 snin wara dawn il-wedjiet u wara li intemmet leġislatura oħra, l-eluf ta' impjiegi imwiegħda bil-proġett ta' Smart City baqgħu ma nħolqu qatt. L-erba' filgħodu iżda l-Prim Ministru Laurence Gonzi qal lil One News li Smart City mhix skont kif ippjanat u li l-impjiegi ser jinħolqu fi żmien qasir. Il-proġett miexi skont il-pjan stabbilit min imur sa xajra jara l-bini tiela u l-proġett għaddej u jiena perswas li fi żmien qasir dak il-post sa jkun ukoll qed jibda jimpjega n-nies. Laurence Gonzi anke qal lil One News li jinsab kuntent bil-progress li sar fuq Smart City. Inti kuntent bħala Prim Ministru bil-progress li kien hemm fuq dan il-proġett? Iva, kuntent.